Insellmilkom jien Jerome Caruana Cilja nilqakom għal programm News Desk Analiżi Politika live fuq Radio 101. Kif tafu din il-ġimgħa qed nagħmel intervista kuljum ma' wieħed mill-erba' kandidati għall-elezzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista u llum imiss il-kandidat Frank Portelli. Frank, insellimlek. Insellimlek Jerome u nsellem is-semmija tiegħek kollha. Kif diġà spjegajt fi programmi preċedenti, is-sekwenza tal-kandidati jintażlu bil-polza mill-Uffiċċju Informazzjoni fil-preżenza tal-Kummissjoni Elettorali kif ukoll tal-kandidati infushom. Il-mistoqsijiet naturalment ukoll ġew approvati mill-Uffiċċju Informazzjoni u minħabba li l-ħin huwa limitat u n-natura tal-programm, id-diriġenti tal-istazzjon talbu sabiex għal dawn il-programmi biss ma nieħdux telefonati u SMSs. Frank, l-ewwel mistoqsija, minu Frank Portelli? Qabel ma nirrispondi l-ewwel mistoqsija, nixtieq ngħid li xtaqt jiena li kieku ikun hawn telefonati u anke SMSs għalfejn biex jiena ħireġ għal kandidat għal kap ta' dan il-partit. U kap x'irid jagħmel? Irrid jagħmel id-deċiżjonijiet. Irrid jispira lin-nies. Però jrid jismagħhom ukoll. Irrid jisma' x'qed iweġġagħhom, xi pretendu minni jekk jiena nsir kap. B'hekk biss tista' tmur u tirbaħ. Da bħal meta inti għandek coach ta' xi football team kbir kif inhu l-Partit Nazzjonalista u dana jisma' lill-plejers tiegħu u jara fejn jippostjom u x'jista' jagħmel biex itejjeb is-sitwazzjoni. Finalment jiena nixtieq insir kap biex nirbħu. Il-bija nibqgħu l-istess. Jekk nagħmlu l-istess ħaġa, nistennew l-istess riżultat. Dik kien jgħid Einstein. Einstein kien jgħid, jekk inti tagħmel l-istess esperiment u tippretendi riżultat differenti, dak jiena nsejjaħlu ġen. Illum kulħadd għandu l-computer qudiemu, jitlu fil-Google, jiffittxu quote Einstein, madness u same experiment. U tara, aħna ma nistgħux nirrepetu l-istess żbalji li rrepetejna, inna nirrepetu dawn l-istess żbalji mit-2009. L-aħħar darba li dan il-partit rebaħ kien fit-2008. Irbaħna biftit. Niftakar konna minna laqat, jiena ma' Gonzi. U ltqajna ma' xi 5,000 ruħ, domna xi 3 xhur, nintaqgħu filgħodu fil-għaxija. Inkluż il-ħadd. Nintaqgħu man-nies, nisimgħu l-ilmenti tagħhom u rbaħna bit-tikka. Irbaħna 1,500 votes. Ġiet l-elezzjoni ta' 2009 tal-MEPs u lajna tkaxkira. Għax in-nies kienu tawna l-aħħar ċans. U aħna ma ħadniex. Mid-2009 sal-lum, aħna, kważi l-istess numru ta' nies, ma jkunux l-istess, imma n-numru, it-telfiet li ġarrabna, u miex 4,000, għax inti tippretendi għaw Malta, titlef b'4,000, titlef b'6,000, titlef b'10,000. Ma mux 35,000. Mela tal-MEPs tlifnija b'35,000. Ta' 2010-13 tlifnija b'35,107 biex nkunu eżatti. U di l-aħħar waħda tlifnija b'35,269 dawn mill-memorja qed ngħidhom. Ġifieri xi ħaġa ħażina kbira. Xi ħaġa ħażina kbira. U jekk se nagħmlu l-istess affarijiet, se jkollna l-istess riżultat. U ma jistax ikonna l-istess riżultat għax inkella dal-partit jitkisser. Issa, dika biex nirrispondi dik il-parti li xtaqt nirrispondi. Issa, minnu Frank Portelli? Well, naħseb kulħadd jaf jiena tabib. Illum għandi 73, jiena sirt tabib żgħir, u mbagħad f'4 snin sirt surgeon, kienet xi ħaġa mhux tas-soltu, kont mhux biex noqgħod niftaħar ma il-fatti. Jiena kont l-ewwel wieħed mill-kors tiegħi ġibt il-fellowship għax ta' Edinburgh, kont għaddejt mal-ewwel, għax kont akkanit trid tinsir surgeon. Surgeon huwa kirurgu huwa l-karattru tiegħi. Jiena nagħmel deċiżjonijiet. Mhux noqgħod naħsebha,
nara, nanalizza, u inti qed tara xi ħadd għandu zaqqu tuġa u tajt da x'għandu. Hemm bżonn niftu jew le. Dik l-ikbar deċiżjoni li tagħmel f'ħajtek kuljum tagħmelha. Jiena kont nipprattika bħala general surgeon, speċjalizzajt in general surgery. Jiġifieri tagħmel id-deċiżjonijiet. U l-ikbar deċiżjoni hi hemm bżonn li tagħmel operazzjoni jew le. Dajfiq bil-mediċini jew trid tiftu. U fil-politika l-istess, Fil-politika l-istess, tagħmel id-deċiżjonijiet. U fejn hemm il-laħam ħażin, titnaħħih. Għax dak diġà laħam ħażin. Jekk inti ma tnaħħiex, bir-rispett kollu, imut il-pazjent. Dal-pazjent għadu ma mietx, imma jgħid l-ITU. Għandu bżonn kura intensiva. Irridu nieħdu ħsiebu. X'jiġifieri irridu nieħdu ħsiebu? Irridu nieħdu ħsieb dawk il-35,000 u iktar. Mhux għax jivvotaw kontrina. Dik mbagħad jagħmlu d-deċiżjoni huma. Għaliex huma imweġġajn. Pereżempju waħda mill-affarijiet li laqtitni jiena dikinhar kellna meeting hawnhekk mal-Kummissjoni Elettorali tagħna l-kandidati li ħorġu għall-kap. Tinsix li jiena mbagħad meta ġejt Malta, jiena kont President tal-Eżekuttiv fil-1985, jiena għamilt 7 snin mbagħad President tal-Eżekuttiv. Fl-ar żminijiet, Fl-ar żminijiet. Ġifieri biżejjed ngħidlek dawk kienu jisparaw fuqna, jiena kelli daru klinik ħattart fil-kantuniera u kont intella l-bandiera fej dak kien żmien fejn in-nies kienu jibżaw jixtru l-Gazzetta, in-Nazzjon, jibżaw juru li huma qed jaqraw in-Nazzjon. Dal-Labour Party kien għamilna, Laqas issa tgħidilha in-Nazzjon għax il-kelma kien ħadinna wkoll. Intana konna ngħidu. All right? Jiġifieri jiena ġej minn da żmien li naf x'jiġifieri illi taqla fuq wiċċek. Imma meta konna hawnhekk aħna, jekk kien ikun hemm xi ħadd li rfisnilu xi kallu li weġġajnieh b'xi mod, konna nagħmlu laqgħa u jgħidu li pereżempju Frank inti tafu dak. U jiena mmur, joqgħod innaxxar, nirrakkontalkom storja żgħira. Issa noqgħod attent biex dak li jkun ma jidentifikax ruħu. Darba tħalt fl-amministrattiv, jiena kont membru tal-amministrattiv bħala ex officio bħala president tal-eżekuttiv. U kif tħalt kien hemm Medja Fan Akademi, Ugo Messud Bonici kien il-president. Anyway, u edi għallhom da jafu, kif tħalt? Jiena tħalt għallhom da jafu. Dak iż-żmien m'hawnx mobiles, m'hawn xejn sewwa. Għatlu l-min jiena, u qed jgħidli it-tali għalli rfisnilu xi kallu. Għalli inta ħadsib il-lommu, ġifieri dak kien jaf kollox. Mela l-lider, il-kap, irid ikun jaf kollox. Irid ikollu l-informazzjoni. Inkella ta' xejn, mingħajr informazzjoni ma jistax jaħdem, edi kien jiġbor l-informazzjoni, imur ngħidlu jien xi ħaġa, imur furtu selvatiku jgħidlu tmur int, u dejjem jiġbor. Mbagħad jgħidlek irridu nagħmlu hekk. Mingħajr informazzjoni ma sax tieħu deċiżjoni. U jiena ħriġt mill-kamra, kien hemm Gejtu, Kuxkiri, Gejtu l-ħajta, l-Papa ta' Lubis u Josef. U għatlu qabadni da xejn ma dan number, U ċempiltlu da, għatlu fejjat, għalli għad il-naxxar. Għatlu l-senċin kelmek, u mort soq san-naxxar, u nsibu jistennini fit-taraċ tad-dara, id-dara kienet elevata. U jina tiela, għalli xġara dot. Għatlu batni l-kapjen. Għatlu għamini l-ekxa. Għalli mur l-ura u serraħlu rasu. Kull marid da li xaħat jaraf illi bħġajnieħ. Irfisni lu xikallu. Għalfi qed ngħidha din l-istorja. Palissa, anke qed jagħmlu reklami fuq it-tesserati, in-nies li l-kunsillira li jistgħu jivvotaw huma dawk it-tesserati illi għandhom it-tessera u qed up to date imħallsa, imma mhux biss imħallsa, jekk dan għal xi raġuni ma kienx aċċettata, inti mortlu bit-tessera u ma aċċettajiex. Dak għataw mill-lista, ma jistax jivvota. U jekk ilu ktar minn sentej ma jħallas it-tessera. Dak ma jistax jivvota għas jekk imur ħallas l-aħħar sentej. Għalfi qed ngħidha di. Xi ħadd ma ħallax it-tessera. Xi ħadd ma aċċettax it-tessera. Mornilu bit-tessera aħna wejli ma rridix. Dak isu
qed nara pazjent jiena. U għandu ġeħ ta' ras. Jiena rrid nara għalfejn għandu ġeħ ta' ras. Għalfejn ma ċċettajiex da t-tessera. Mhux inniżillu portera tal-ħadid. Mela dal-partit qed jimxi b'mod ħażin, bir-rispett kollu. Ma nafx minn ħada d-deċiżjoni. Mela inti ġejt għandi u jien ngħidlek li ma rridix it-tessera. Ma rridix. Ma nafx, għax għand il-bankina mkissa ma għamiltulix, whatever the reason. Hemm raġuni. U inti mhux niżillu l-portiera tal-ħadid u ma jistax jivvoti iktar. Jiena rrid immur nara għaliex ma ċċettax it-tessera u nġibu lura miegħi. Daw qegħdin fil-Bibja ta' dawn l-affarijiet. Kristu qal, mir-rajiet tajjeb, meta jitlef naġa imur ifittixa u jġiba lura mal-merħla. Il-problema hi illi aħna ġlidna ma' ħafna nies, jew naffarna ħafna nies. Għax qogħdu nsemmihom ministri tifna xi tlieta. Tista' tkun fuq Amerija u tista' tkun fuq xi ħaġa serja. Jiġifieri pereżempju, ministru li mhux se jkompli ta' jsir ministru, mhux se tarġa' tagħmlu ministru, ma tibatlux SMS, hemm wieħed dam iżomm l-SMS xi 5 snin. Sakemm bidel it-telefon. Mela inti tista' tnaffar in-nies tiegħek biex partit jirbaħ irid ikun maqut. Jekk ma jkunx maqut ma jistax jirbaħ. U allura għalfejn iddeċidejt issa li tikkontesta l-kariga tal-kap tal-Partit Nazzjonalista? Jiena ħassejt illi kien hemm bżonn xi ħadd figura, issa forsi li tgħidli inti father figure. Jien naħseb l-esperjenza hija importanti. Ħanajdlek, min rabba tfal jinduna. Meta jsir nannu l-neputijiet irabbihom differenti. Ikollu a softer touch, ikun iktar kapaċi, ma tfal ikun forsi strett immens, però ma tfal ta' tfal jaffrilhom iktar, jgħaddirhom iktar, jikkomunika iktar. U kważi huma jippreferu imorru jitanqu man nannu. Hemm l-esperjenza naħseb jien importanti. Naturalment inti jekk qed timexxi partit da partit kbir, da vapur kbir, ma sax mexxi waħdek da. Tittamel tim ta' nies li jkunu żgħar, nies li jkollhom l-enerġija, nies li jkollhom l-ideat. U jridu imħaltin different age groups, nisa, mhux dejjem l-istess grupp. Jien naħseb illi l-ewwel maxim ħadd muwarrimi f'dan il-partit. Hemm bżonn ta' kulħadd. Jekk il-partit irid jirbaħ, irid jagħmel paċi ma dawk in-nies kollha li huma ta' rida tajba. Jien mhux inqgħod insemmi għax jgħodu jgħidulek għax Franco għax dak, ma rrid insemmi l-ħadd. Imma irid isir sforz. L-ewwel ħaġa li jrid isir taqqat il-partit. It-tieni ħaġa li jrid isir dawk in-nies li aħna verament weġġajna, imorru naraw fej weġġajnihom u x'nistgħu nagħmlu, jiena mhux ħaniddejja li jiena mmur niskuża ruħi f'isem il-partit. Il-final aim irid ikun ħaġa waħda biss, illi rridu nirbħu. Inkella sa niġu irrelevanti, sa niġu bħad-dinosawri. Nispiċċaw fix-xejn. Frank, waqt intervista fil-ġurnal In-Nazzjon, inti sħaqt li f'pajjiżna l-elezzjoni ġenerali qed tinbidel għal waħda presidenzjali. Tispjegana eżattament xi tgħid biha? Okay, issa jiena nitkellem ċar. Simon huwa raġel tajjeb, a good man jgħidu l-Ingliżi. Imma meta ġiet inti issa good man ma jridx ikun għall-partit, jiena jekk ħankun kap tal-partit, jiena mhux biżejjed li nkun kap tal-partit, jiena rrid noġob lin-nies hemm barra dak li jgħidulu trust factor. Jiġifieri meta inti kont qed tara daw li insejħula trust factor. Il-trust factor hija issaqsuk il-mistoqsijiet jgħidlek pereżempju il-policy tal-edukazzjoni tal-Partit Nazzjonalista toġbok iktar minn tal-Labor, il-policy tas-social services toġbok iktar minn. Però mbagħad isaqsuk domanda fina.
min taf dal-iktar inti? Il-Simon Busuttil jew il-Joseph Muscat? Issa minna dan huma statistiċi illi saru regolarment u il-ħin kollu, kontinwament. Joseph Muscat kien qiegħed il-fuq fit-Trust Factor. Jiġifieri n-nies qed jgħidu anke nazzjonalisti kien hemm ma' daw in-nies kienu qed jgħidu illi finalment qed jafdaw iktar. Issa daħaq bin-nies għandu l-kapaċità. Il-kwistjoni hu illi Trust Factor kien favur Joseph Muscat. Naħseb illi ġara wkoll illi waħda li jagħmel il-Partit Nazzjonalista li huwa żbal jien fl-opinjoni tiegħi. We underestimated Joseph Muscat. Jekk tittamel żbal kbir fid-dinja, l-opponent tiegħek inti tivvalutah. Inti taħseb ġralhom anke l-Brażil daw ġifieri t-teams tal-futbol kbar imorru jilagħbu ma' tim ieħor jgħidu dawn ma jiswa xejn. U jaqlaw 6. U aħna ġranna. U Joseph Muscat labba bil-maqlub, joqgħod jgħidulhom jiena l-underdog ta' miskin biex inħellnu għalih. Mentri kull ħaġa li kien qed jagħmel kien fiha skop. Biex qed taparsi araħna kemm aħna nies ordinarji, araħna kemm aħna tħulin, araħna kif. All right? U mar irnexxielu da bniedem jien ngħidlek kapaċi biħissilx lill-Eskimos. Għax inti għandek prodott u trid tipprova tbijaw. Aħna għandna partit li għandu policies tajbin u trid tipprova tbieħ dawn il-policies tiegħek l-elettorat. Imma biex tbieħ inti l-Amerikani l-iktar jgħidu would you buy a second-hand car from this man? Inti tixtri karozza second-hand minn għandi? Tafdani jew taħseb li ħan itħabbik. Jien għandi karozza second-hand u rrid inbieħha. U jkollok tixtriha inti tixtriha minn għandi? Jien naħseb li ħafna nies jixtruha. Jafdawni illi mhux ħan itħabbihom. U dik hija importanti, il-kredibilità. Allura aħna pereżempju, ħanati eżempju biex kulħadd jista' jifhem. Mela aħna qed nikkritikaw l-SD Group, is-Silvio De Bono Group, u kellna raġun għaliex qed nikkritikaw. Kellna raġun. Qed ngħidu di biċ-ċart kbira, di tiswa 200 miljun mill-inqas. U inti qed tagħtielu b'50 miljun. Dik l-art tal-poplu. Dik l-art tiegħek u tiegħi u tat-tfal tagħna qed tisraqilna minn ħalq il-poplu. U qed nagħmlu dil kritika. U mbagħad ikonna aħna membri ta' dal-partit, parti bid-diriġenza, illi kienu l-avukati ta' dan il-grupp. Mhux l-avukati għax midilhom wieħed. Le, dik all right tista' tkun. Imma mhux avukat li qed tmur Konrad Bizzi qed jgħid illi dan l-avukat li qiegħed magħna qed imur jinnegozja is-sejna jista' jivvutaw li ma jistgħux jivvutaw, ma jivvutawniex affarihom. Min qed ngħid x'inhuma l-affarijiet. Għaliex tlifna? Għax tlifna l-kredibilità. Ma jistax ikollok inti xi ħadd parti integrali minn dal-partit, intelligenti, għandhom ditt enormi, eċetera, u jmur jinnegozja mal-gvern, kont kibt il-sajmen. Għatlu ti, telfina kredibilità. Ma tistax, jew jinkredibli, jekk jien ngħidilkom jien sa nagħmel hekk, inti titkun ċert ġo moħħok li jien sa nagħmel hekk. Sa nagħmel hekk. Aħna minna ħafna żbalji, ħafna. U mbagħad hu gawda mill-iżbalji. Jekk aħna kellna t-taxxa fuq il-karozzi, mela l-ewwel ninżommu lek it-taxxa fuq il-karozza, mbagħad nagħmlu lek il-VAT. Laqqas l-Ewropa ma tħallik tagħmilha di taxxa fuq taxxa, u aħna ma nammettux illi għamilna żball, u ngħidu senda xejn, dak kien żball. Aħna sa mmorru lura u sa ntuwilkom lura. Intuwilkom ftit, kif għamelu? 16,000 kien hemm minn daw. 16,000 fruħ. Illi mhux għax iħobbu l-but, għax inti tħoss. Jien għaliex għandi nħallas taxxa mbagħad taxxa oħra fuqha. Frank, fil-fema tiegħek x'għandu jkun ir-rwol tal-oppożizzjoni f'dan il-mument? Ir-rwol tal-oppożizzjoni bħalissa għandna gvern b'saħħtu, għandu maġġoranza assoluta. Aħna tlifna żewġ siġġijiet oħra li tlifnihom għall-partit ta' Marlene Farrugia u Godfrey Farrugia. Jiġifieri għalkemm qegħdin amalgamazzjoni,
fl-imkien, pero tlifna. Hemmhekk ukoll hemm lezzjoni. Jiġifieri aħna bħala partit tlifna siġġijiet tagħna għal partit ieħor li huma ħbib tagħna. Imma tlifna żewġ siġġijiet. Jiġifieri kienna ministri fid-distrett, pereżempju ta' Sliema, illi ma telgħux. U ħadulhom is-sit. Daw affarijiet illi aħna rridu ngħidu isma' dik il-verità li jkollok ministru ma jitlax u laqqas fil-by election ma jitla' u jitla' lek xi ħadd anke fil-każ li qed naħseb bħalissa mis-Siġiewi pereżempju. Imma ma jitlax mid-distrett il-ministru ta' dak id-distrett. Hemm xi ħaġa ħażina. Irridu nkunu nafu mmorru man-nies. Jekk int ministru jien niġi għandek, ma tistax tgħidlu ħan nikkwota l-kliem eżatt. X'ġej tagħmel hawn? Qed nikkwota l-kliem eżatt. Ministru x'qal int il-ministru tiegħi. Ġejt inkellmek. Jien personalment mort mhux għax jien Frank Portelli, jien qatt jien m'għandix pożi by the way. Imur inkellem ministru, tani l-appuntamentu kumdita tiegħu. U nistenneħ 3 kwarti. Jibgħat li messaġġ. Jiena wkoll għandi vot. Anka l-manjeri, imma mbagħad il-permanent segretary tiegħu idawru b'subaħ iż-żgħir. Għadu hemm sal-lum. L-iktar bniedem li għamlin ħsara. X'inhi? Dil-ġimgħa ktibt jiena fuq Facebook. Il-Facebook hija oħra, il-preżenza tagħna bħala partit hija minima. Naħseb iktar għandi preżenza jien bħala individu milli għandu l-partit. Il-bieraħ għamilt video f'affarijiet ta' 3 sigħat raw 650. Ġvinti tkun qiegħed bil-qiegħda x'imkien u tajt ħannitfa' dal-video. U raw in-nies biex tibgħat il-messaġġ. Dak huwa il-metodu modern kif tikkomunika. Metodu modern. Ħanejdlek kemm jolqot nies. U toqgħodx tajt l-età, Mela hemm waħda li tafni lili. U di għandha iktar minn 70 sena. U tmur tara lill-omma ġodar tal-anzjani. Sewwa? U m'għandha xi 90 sena. Dil persuna l-ewwel ħaġa li tagħmel filgħodu tara l-Facebook. Dil persuna ta' 70 sena. Jiġifieri ara ma taħsibx illi l-Facebook huwa għal xi nies li għandhom 18 sena biss. Il-Facebook huwa universali. Għax inti llum anke minn telefon. Il-telefon jagħti il-ħin kollu miegħek. Mela nagħtik għas inti mortinna f'Mater Day u qed tistenna. X'jagħmlu n-nies? Ħanna l-Facebook hemm xi ħaġa fuq il-Facebook. Jaraw il-Facebook. Mela inti qed twassallu. Titla' fuq il-baż, in-nies jaraw il-Facebook. Frank, semmejt nur ta' fatturi li fil-fema tiegħek setgħu waslu għal telf oħra tal-Partit Nazzjonalista. Jiena setgħu forsi ma nużhomx. Waslu. Fil-fema tiegħek waslu. Però issa x'qed tipproponi jekk tkun elett kap tal-Partit Nazzjonalista. L-ewwel ħaġa tittaqgħet il-partit. L-ewwel ħaġa jekk il-partit ma jirnexxinniex naqduh, stennew l-istess telfa. Jiġifieri l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu aħna u jekk inkun il-kap jien imur għand in-nies, jien niltaqa' man-nies l-ewwel one to one u tara inti fejn u x'nistgħu nagħmlu biex insewwu l-ħsara illi għamilna ma' daw in-nies. Dika number 1. Number 2, naturalment irridu nwasslu il-messaġġ tagħna lill-poplu. Il-poplu kollu. Aħna kif dawk anka li kienu traditional nationalist voters, dawk li normalment kienu jivvotaw nazzjonalist, ma jivvotawx. Tilfu l-fiduċja fina. Aħna għamilna diffikultajiet kbar lil ħafna nies. Jekk indum sada fil-ħodu ma nispiċċax. Nibda bil-mepa. Meta minna dawk il-laqat fit-2008, naħseb nofshom kienu fuq il-mepa. Ħanatik eżempju wieħed illi niftakru ċar. Ir-rakuntanna kien hemm raġel anzjan għallu Dr. Gonzi. Għallu ħanajdlek xi tfisser il-mepa lina. Għallu t-tifel tiegħi xtara post, ħalon, għal biex jagħmel hairdressing salon.
U għallu bdew jagħmlu l-kondizzjonijiet, tibdel il-kulur tal-aluminium, kelli jibdel il-kulur tal-aluminium. Għallu li tagħmel toilet ieħor wieħed għall-klijenti wieħed għal min jaħdem hemmhekk. Għallu tittamel BP ieħor wara kelli jiftaħ tieqa biex ikollhom fire escape għax għallu taf kif spiċċajna, għallu jiena kelli s-somma tal-irtirar. Għallu u tajtilu biex inħallsu l-bank. Għallu t-tifel tiegħi telaq l-Ingilterra u llum qiegħed hairdresser Londra. Għallu l-mepa lili, dina jekk qed jisma' Dr. Gonzi jiftakar għad l-istorja. Għallu l-mepa lili fis-Stritli li tlift it-tifel. Li tlift it-tifel. Daw ħarġu 12,000 permess. Ftit qabel l-elezzjoni, affarijiet żgħar, affarijiet kbar, għamlu oxxenitajiet kbar ukoll, Oxxenitajiet kbar, ġifieri jekk tara Smart City, aħna beħħejnieh Alla jbierek bis-75 cents a square meter. U llum qed ibigħ 1,000 euros the square meter. Ġifieri aħna nagħmlu d-diffikultajiet biex noħorġu l-permessi, jiena kelli 3 filati u ma nafx naħseb ġew 20 darba tal-mepa biex jikkundannaw li kelli 3 filati fuq kamra tal-lift żejda. Ma nafx mamlux, biex għamilt kamra fil-ġnien ma nafx mamlux. Ġifieri aħna konna holier than the Pope, iktar qaddisin mill-Papa. Jiena mhux qed ngħid li jkun hemm free for all ta'. Le, imma jekk hemm infringement. Waħda għax kellha 9 pulzieri fuq il-washroom. La tajnija dawl, la tajnija ilma, ridnija twaqqaħħa u tarġa' tibniha. Għal 9 pulzieri, naxxar kienet di. Għal 9 pulzieri, teħel fajn. U solvija. Aħna qegħdin nagħu biex insolvu l-problemi, mhux biex inżidu il-problemi. Ġifieri, kien hemm ħafna affarijiet. Anke kif titkellem. Inti ma jistax ikun kien hawn pereżempju shortage tal-gass. Imorru xi gazzetti, ġurnalisti, u jgħidu l-Ministru x'tgħidilna fuq da shortage. Għallhom jiena elettriku nuża u talaqlem. In-nies ma sax kellhom hekk. Aħna on paper kulħadd jgħid għax inservi. Irrid inservi, jien ma tilkomx irrid inservi, Irrid inservi. Isna l-ITS. Kulħadd irid iservi. Bir-rispett kollu. Jiena qed nara, irrid nkunu ambizzjużi aħna. Irridu ngħidu aħna ambizzjużi għal pajjiżna. Jien ambizzjuż għal dal-partit. Ma nistax narah jibqa' jitfarrak hekk. Frank, ħanikwotak, l-awtorità tax-xandir ma tistax tħalli lil min ikompli jikser il-Kostituzzjoni. Inti nikwotak dan filmat li xandar fuq il-medja soċjali. Għal xiex kont qed tirreferi? Qed nirreferi għal Xavier Balzan. Naħseb jovja. Xavier Balzan jiddikjara li huwa ġurnalista indipendenti. Fine. U għandu programm fuq il-PBS. Il-PBS huwa tiegħek ta' kulħadd. U jrid bil-Kostituzzjoni, mhux Frank Portelli qed jgħidha. Ma l-Partit Nazzjonalista ħadd ma tkellem. Bil-Kostituzzjoni il-PBS l-awtorità hija obbligata illi żomm bilanċ. Mela daġi qabel l-elezzjoni. U għamil dikjarazzjoni illi hu se jivvota kontra l-Partit Nazzjonalista, eccetera. Fine. Minn dak il-ħin li hemm int ma dekx indipendenti. Ma tistax tibqa' xandar fuq il-PBS. Mela l-PBS għandu regola. Jekk jien ngħidilhom ħireġ għall-elezzjoni, darba salvu mallija, għal ħireġ għall-elezzjoni, minn dak il-ħin waqfuh, hekk suppost. PBS jimxu fer ta' ħafna. Ma tjarbitilhom. L-awtorità tax-xandir għandha responsabilità illum illi tajt ma jistax ikompli b'dawk il-programmi. Jiddikjara kemm irid li hu kontra l-Partit Nazzjonalista, fajn, għandu dritt. Għandu dritt. Tajniulu aħna dak id-dritt qabel ma kienx jista' jgħidha ta'. Ma kienx jista' jgħidha fi żmien il-Labor li kien ikun kontra il-Labor. Imma dak ġibniulu aħna. Dak id-dritt tad-demokrazija. U niddefendiulu. Però mbagħad ma tistax titħallas. Taf kemm qed jieħu inti dak? Naħseb inti tiddum xi 5 snin biex iddaħħal dak li daħħalu sena. All right? Min flusek u min flusi. Ma jistax, irid jitwaqqaf. Imma aħna irid ikollna xi ħadd, jiena xi midaqgħid ngħid qegħdin on holiday. Niefu wara fuq qasira, ibqgħu magħna niġu lura u tkompli l-intervista ma' Frank Portelli. Radio 101.
That's my Tessie water heater, delivering hot water exactly when I need it. Efficient, reliable, limescale free, with a dry heating element and built to last with a 5-year guarantee. Tessie, the comfort generation. Tatara Bathrooms, where style meets luxury and where class meets creativity. Tatara Bathrooms for timeless elegance and outstanding value. Tatara Bathrooms, Rabat. tatarabathrooms.com.mt. Tal-Puzzu, pizza, pasta, grill. Triq George Borroch Oliver il-Melliħa. Għal-pizza msajra fil-forn tal-ħadab. Għal-bookings ċempel 27544388 jew 79707755. Tal-Puzzu. Tlifti ċwievet. Illum mhux problema. Ace Service Express ta' ċwievet ta' Birkirkara fejn jagħmlulek kollox mill-ġdid. Jaqduk minn kollox, jiftħulek il-karozza u anke jsewwu jew jiddublikaw ir-remote tal-garaxx. Issa ssibuna wkoll il-fgura, 3 kantunier il fuq mill-gallerija. Għal aktar informazzjoni ċempel fuq 79497936. Visit us today at Alira Plus Jumbo Store in Eclean. All outlets are open all day. Dating a Pick ma' Enzo Guzman. Music and intelligence for your life. Kull jum fuq Radio 101 mit-2 sal-ħadd bejn il-ħbieb li Enzo fil-5 ta' filgħodu imbagħad jerġa' jixxandar wara l-10:30 filgħaxija. Niltaqgħu hawn. Bejn il-ħbieb. Gawdi mill-offerti ta' Trade Fair u tal-Part Exchange li għandhom ir-right deal ta' Bormla. Wasad biex tibdel il-fridge, cooker, washing machine, freezer jew xi appliance ieħor? Issa huwa ċans għax ir-right deal mhux talli joħdulek l-oġġett il-qadim b'xejn, imma tal-qadim jagħtuk sa 150 euro. Sewwa smajtu, jagħtuk sa 150 euro meta tibdlu ma' wieħed ġdid. Gawdi minn dawn l-offerti ġenwini tal-Part Exchange u ta' Trade Fair l-right deal ta' Bormla bes jafu jagħmlu. Right Deal Bormla fil-pjazza ħdejn il-Banko Valletta. ċemplu 21-800-638 jew 27-800-638. Right Deal Bormla. The Atrium's FlexiPay scheme. Purchase what you need, buy now and pay later. Drop in at the Atrium. Ġurnata Għawdex organizzata mill-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista nhar l-4 9 ta' Awwissu. Tluq mal-vapur ta' 8:15 ta' filgħodu u tiġu lura mal-vapur tal-5 ta' filgħaxija. Fost l-oħrajn iżuru il-Monti tan-Nadur, ta' Pinu kif ukoll ikla ta' nofsinhar f'Marsal Forn. Kollox għal prezz ta' 20 euro li inkludi it-trasport f'Malta u f'Għawdex kif ukoll l-ikla. Għal biljetti ċemplu 79603401 jew 99856662. The Entertainer Singing Challenge minn Ottubru li ġej, it-tielet edizzjoni. L-applikazzjonijiet jinsabu miftuħin għal kantanti ta' bejn id-9 u 16 sena li jixtiequ jkantaw live mal-band residenti waqt l-ikbar programm tas-sitt filgħaxija The Entertainers. Hemm premijiet attrajenti jistennewk. Titlif xi ċans. Ibgħat email issa fuq info@spliterilucas.net għal aktar dettalji. Qed nistennewk. Top tagħmel il-ħelu u tara lil ħaddieħor jikol bil-qalb u ħafna jgħidulek kemm ġik tajjeb u kemm hu sabiħ. Applika t-tieni edizzjoni ta' Baker's Kitchen. Ir-rebbieħ jew rebbieħa ta' Baker's Kitchen se jirbħu kors fis-settur tal-ħelu fl-Akkademja Lapid ġewwa Padova l-Italja. Biex tipparteċipa kull m'għandek tagħmelu li tidħol fil-paġna ta' Baker's Kitchen Malta fuq Facebook u segwi d-dettalji jew ċempel fuq 79091722. Radio 101.
Inselmilkom jien Jerome Karwana Ċilja u nilqakom għal din it-tieni parti tal-programm News Desk Analiżi Politika l-mistieden illum Frank Portelli, kandidat għall-elezzjoni li twassal għal ħatra ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Frank, x'inhi l-pożizzjoni tiegħek quddiem it-transfers vendikattivi li sfortunatament għadhom jingħataw sal-ġurnata tal-lum? L-ewwel nett peress li ma kenniex telefonati u ma kenniex SMSs, għax hekk iddeċidejna. L-ewwel nett nispera li ma raqqattukomx jiena għattu tisimgħuni hemmhekk. U kont nieħu l-opportunità biex nagħti t-telefon number tiegħi fejn jistgħu nsejtu biex hawn sfortunatament. Intihom in-number biex jistgħu jibgħatu li SMS direttament lili, u mbagħad nirrispondihom jien mal-ewwel. Il-number tiegħu huwa 9967, faċli 9967. Mbagħad 6000. Għax jixtaqt jiena nisma' x'qed jgħidu n-nies hemmhekk, jgħidu nisma'. Imma dik kien il-format ta' dan jien naħseb illi inti forsi tgħidli minti x'int liberali x'inti. Jiena bniedem illi għandi l-prinċipji tiegħi. U l-prinċipju huma prinċipji nsara. Jiena ma nemminx b'reliġjon illi tgħidlek illi jekk xi ħadd żbalja taqtalu dej barra. Ma nemminx. U ma nemminx illi dik it-tip ta' reliġjon għandek tgħallimha f'Malta. Għaliex? Aħna ir-reliġjon tagħna hija waħda li taħfer, nafu li n-nies jiżbaljaw, nafu li jien nisbalja. Sejtek dwar it-transfers vendikattivi. Iva, mhux minn hemm ġejja. Minnix naħrablek mill-mistoqsija, għax transfer vendikattiv mhuwiex skont il-prinċipju nisrani. Għax hemm il-kelma vendikazzjoni, jien jekk naqtalek dejk barra hija vendikazzjoni. Inti meta tli vendikazzjoni jiena xfimt mal-ewwel. Mhux punishment, kulħadd ħaqqu pena, jekk jiena srat, ħaqni pena. Neħel fajn, ġurnata ħabs, xahra. Imma mhux taqtalu dejh barra u issa ġejjin bil-proposta li sammorru nagħmlu dar reliġjon f'pajjiżna, dak reliġjon li jmur kontra l-Kostituzzjoni tagħna u m'għandux jitgħallem f'pajjiżna. Transfers vendikattivi qegħdin kważi fuq l-istess livell. Fuq l-istess livell. Li inti tagħmel xi transfer li xi ħadd sempliċiment mhux għax għandek bżonnu, jien jekk għandi xi ħadd jaħdem il-Bank of Valletta u għandi bżonnu San Pawl il-Baħar, irrid nibgħatu San Pawl il-Baħar, ngħidu għandi bżonnu kemm. Imma jekk jien qed nagħmililu biex impattilu għax mar xejjer xi bandiera tal-Partit Nazzjonalista jew tal-Partit Demokratiku jew minnu. Allura dika tmur kontra l-prinċipji tiegħi. Per prinċipju. Iġvi jien ma nista' naċċetta qatt. U jien naħseb, mhux biss inti jekk jien għamil tajtek transfer u dana kien vendikattiv, jien naħseb illi meta l-istat, meta l-gvern jiżbalja, l-istat irid jagħmel kumpens. X'jiġifieri? Jiġifieri jekk inti sofrejt, tieħu danni, tieħu kumpens. Iva, tieħu kumpens. Aħna weġġajnik, ikun hemm maġistrat, ikun hemm board, ikun hemm imħallef, jiddeċiedi, jgħidu da tal-li weġġajtuh b'dal-mod, ħaqqu jiġi ikkumpensat biex intaffulu ftit mill-luġieħ illi għamilnilu. Imma jiena kif smajt il-kelma vendikazzjoni, jiena mal-ewwel moħħi allaċċja ma' reliġjon ta' vendikazzjoni. U jien ma naċċetta qatt illi dak jitgħallem f'pajjiżna. Għax imur kontra. L-interpretazzjoni li qed jagħtu hawnhekk, jiġifieri inti jiġi leader reliġjuż, imam. Illi daġi Malta bħala refuġjat, biex niftehmu. U jiġi f'Malta, u jiġi fuq it-television, ix-xandir jiġi fuq Xarabank, u jgħid, x'hemm ħażin li naqtawlhom idejhom barra x'serqu. Mhijiex aċċettabbli. Kieku jien qiegħed fil-poter, nibgħat għalih, ngħidu dal-kliem laqqas tista' tgħidu fil-pubbliku, għax kun qiegħed ixxewwex, kun qiegħed tgħallem xi ħaġa ħażina. Ma nistgħux naċċettaw il-vendikazzjonijiet. Huma x'inhuma, huma żgħar, huma kbar. Frank, x'tagħmel? Laqqas aħna ma nistgħu nagħmluhom, Ġifieri jiena bniedem li hu tajjeb għalik, tajjeb għall-ieħor. What's good for the goose is good for the gander. Jiġifieri mhux jiġi xi ħadd u jgħidli isma' daka laburisti hemm pattu bilu, Not on. Ġifieri mhux one way, two way. Frank, x'tagħmel jekk tkun kap tal-Partit Nazzjonalista quddiem
il-power of incumbency. Dal-aħħar smajna ħafna bih inkluż waqt dan il-programm, smajt ħafna mis-semmija dwar il-power of incumbency, dwar allegat corrupt practices li saru. X'tagħmel inti quddiem dan kollu jekk tkun elett bħala kap tal-Partit Nazzjonalista? Naturalment inti meta tkun fl-oppożizzjoni ftit tista' tagħmel kontra il-power of incumbency. Il-power of incumbency voldiri il-Ministru ikollu l-poter illi jagħti 1000 job fawdex. Illi jagħti 150 job fid-distret tiegħu. Laqas application. Imma tista' tiġi kontrollata. Jiġifieri inti il-Kostituzzjoni ma tħallix taqbad iddaħħal in-nies mal-gvern mingħajr call for application, mingħajr interview. Dika mhix power of incumbency, dika hija an abbuż ta' power of incumbency, u allura l-Partit Nazzjonalista, għax inti l-ewwel saqsejtni, il-Partit Nazzjonalista irid ikun fl-oppożizzjoni partit b'saħħtu. Irid jaħseb, irid iġib l-idejat u jrid jikkonfronta għaliex. Għaliex aħna għandna gvern li hu b'saħħtu immens. Għandu maġġoranza assoluta, mhux bħal meta kienu fin-96, maġġoranza ta' wieħed, kien hemm Mintoff ivvota kontra waqgħa l-gvern. Mentri dawn għandhom jagħmlu li jridu. Għalhekk hemm bżonn li jkun hawn kap tal-partit li jkun b'saħħtu. U fil-fatt anka minn dak kollu li qed tajt, fil-fema tiegħek, x'inhuma għalik il-kwalitajiet l-aktar importanti li għandu jkollu kap tal-Partit Nazzjonalista f'dan il-mument? Jiena dejjem għat ABC dik fuq, L-ewwel nett irid ikun ambizzjuż, mhux għalih personali, jiena m'għandix ambizzjoni għalija personali, imma ambizzjoni għal pajjiżi, ambizzjoni għal dal-partit, ambizzjoni biex Malta terġa' tmur fuq it-triq tajba. Aħna kulħadd jagħmel li jrid issa, kulħadd jagħmel li jrid. Kulħadd jagħmel li jrid. Għaliex? Pereżempju dal-aħħar sabu ser kbir li jaf ifallil Malta. U nerġa' ngħidha, ser kbir li jaf ifallil Malta tal-VAT. Il-gvern induna f'daqqa waħda illi mhux qed iddaħħal VAT daqs is-soltu. Indunaw illi kien hemm xi ħadd bravu ivvinta software fil-computer illi jekk inti tittajpjalu in-numru ta' dak ir-risit tal-VAT iħassara mir-reġistru. U allura l-gvern mela jiena mor ġo restaurant pereżempju u weħilt 10 euros VAT. U nħallejt hemmhekk ir-risit, ħallejtha fuq il-mejda jew ħallejtha ħdej il-cash desk. Dana jista' jittajpjaw in-numru u jħassru il-VAT. U allura ma tiġix reġistrata. U min għamilha da? Għamilha bniedem illi kien mitħla sew tas-CIR u tal-Vet Department. Il-kod tawulu huma. Il-kod tal-VAT tawilu l-gvern. Għalfej għamilha? U kellu dik li jgħidu l-backend. Il-backend ikun isu bħal socket. Mela jien għandi il-plug u ndaħlu ġo socket. U kellu s-socket fideh. Mela seta qabbat il-plug magħhom li jgħidu l-backend min jifhem fil-computer se jifhemni. Għalfejn jagħmlu għadi. Biex jekk jien ammur għand l-Inland Revenue u jridu jaħfru li xi 10,000 euro, illum hija paperless. Jitilfu track, ma jkunx hemm audit trail iktar. Il-Frank Portella ħafrulu 10,000. Jagħmluha biex jagħmilha l-gvern. Dan duna li ju għandu l-connections tellaw il-qorti ġifir din irid jiċċekkjaw jara l-istorja kif inhi inqabad għax hemm 2 ledgers u wieħed minnhom mid-dera ma kienx qed jikkanċellaru. Min jifhem fil-computers jista' jgħidlek. Imma l-gvern beda jinduna. Illi pereżempju daħlet receipt 1, daħlet receipt 2, daħlet receipt 3, u mbagħad 4 u 5 mhumiex qegħdin hemm għax kienu kbar. U mbagħad 6, għal imma l-4 u 5 kif qabżu l-computer in-numru. Il-computer ma kienx qabżu, imma ġie xi ħadd ieħor ħassaru. Di taf tfalli lil Malta. Imma aħna għaw xi ħadd li tkellem fuq għadi. Hemm bżonn li aħna nkunu on the ball. Min jifhem fil-futbol, forsi ra l-interview ma' Messi. Allora ngħidilkom, jiena plejer tajjeb, prek ma tqasmulix ma niskorjax ta. Allora aħna
irridu nkunu on the ball, irridu nkunu nafu x'qed ngħidu. Bħalissa aħna għandna issue kbira. Mela daw in-nies illi rridu jitfgħu lil Simon Busuttil il-ħabs. Daw qed jiġu issa proċessati huma. Mela għandek il-Keith Schembri, lil Mizzi u anke l-Prim Ministru. Anke l-Prim Ministru qed jiġu proċessati fil-qorti. Issa x'ansibu eżatt, imma l-qorti qalet għaw xhieda biżejjed biex jiena mmexxi. Dawk għandhom responsabilità illi jirriżenjaw sakemm jiġu investigati. Il-Prim Ministru ma jistax jibqa' fil-pożizzjoni tiegħu, immaġna jiena l-Prim Ministru u mela l-Maġistrat ara x'prexxer għandu fuq. Hemm conflict of interest. L-interess illi hu jiddefendi lilu nnifsu bħala Prim Ministru. L-ebda pajjiż demokratiku qatt ma saret illi Prim Ministru ta' pajjiż jiġi investigat u ma jirriżenjax waqt jekk imbagħad isibu li innoċenti ħaġa jiġi. Jekk isibu li innoċenti. Ma jistax jibqa' Prim Ministru, hemm bżonn illi aħna inqumu mir-raqda bir-rispett kollu ta'. Jiena da partit tiegħi ma nistax nara jibqa' jitkisser. Frank l-aħħar mistoqsija, il-messaġġ tiegħek naturalment lis-semmija ta' dan il-programm, iżda b'mod partikolari lit-tesserati u anke lill-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista. Lill-Kunsilliera messaġġ wieħed, votaw li. Imma apparti ċajt, naħseb l-iktar ħaġa importanti jiena li aħna irridu. Meta nidħolaw jiena niftakar f'affarijiet antiki. Allora darba tħaltaw pereżempju u kien hawn Lawrence Gatt u kien hawn Nino Zammitli dak iż-żmien kien b'saħħtu isu wars. U da refgħu tefgħu fl-ajru. Alluwaw giant. Kien hawn dil-ħbiberija, dil-kamaraderi. Dan Nino Zammit kien tikdaqqa ta' pont fuq darek. Franki kien jgħidlek, kien friendly. Kien hawn dil-ħbiberija. Hawnhekk tidħol, kulħadd wara l-computers. Kulħadd wara xi desk. Bissima rari. Bis-serjetà qed ngħid. Dak kien ħanquk meta tidħol. Jien kont nitħol fil-ħodu fl-ofsinhar. Hawn ambjent sabiħ ukoll għax jiena nkun kuljum hawn. Kont affukat veru ma' hawn ambjent. Imma inti trid mod partikolari mill-. Mela jiena rix barra u nara wieħed pereżempju din nies jassoċjaw mal-partit. Vera li tlifna, ma fsax tibqa' ħajtek kollha bil-geddum ta'. Inti trid turi sinjali ta' pożittività. Kellna kampanja negattiva, iddemoralizzajna l kulħadd. U bil-maqlub, laqwa żmien għadu ġej. Aħna qed ngħidulhom ma xew korruzzjoni l-pajjiż. Vera, imissa jien sa ngħidlek, jien sa nofrilek, jien ngħidlek laqwa żmien għadu ġej, sa neħles mill-korruzzjoni. In-nies jien hekk nara pazjent, mhux ngħidlu għajma x'għandek, il-Marelli. Najba di, min jafada kif sa tkun. Il-Madonna dax tabifu. Inti bil-maqlub tajdlu, Iva, imma dinna wara 24 sieb da jċiedi taħdu ġi. Ta' tiġa qed jħorruh. Jien jekk inti ġejt bżaqek tuġa kan ngħidlek, di normalment 24-48 hours suċċedi. Inti għajtu 24 hours jgħaddu ta' 40. Mhux negativ, kollox negativ. U ma nix nassoċjaw ruħna ħna ma' nies illi jikbu l-blogs tagħhom. U ma x'inhu ma ġurnalisti, pseudo ġurnalisti, ma nafx. Illi jweġġaw in-nies. Jiena ma rix inkun assoċjat. Jiena naħseb qatt ma weġġajt xi ħadd tapposta. Ma tistax tweġġa' xi ħadd tapposta. Jew tassoċja ruħek miegħu. Jien jekk tarani ma xi jerba' dejjem fis-sakra, qed minna Frank Portelli jisker. Għajd li ma minn tamela u ngħidlek x'int. Aħseb wara kemm sammur mass meeting u nikkwota lil dil persuna. Ma jagħmlilniex ġieħ aħna. Ta' partit kbir u jrid jerġa' jsib il-gburija tiegħu. Nsemmilkom. Grazzi lil Frank Portelli wkoll tal-ħin tiegħu. Infakarkom illi naturalment intom tistgħu wkoll tagħmlu mistoqsijiet tagħkom eċċetra wkoll fuq il-paġna tal-Facebook Newsdesk Radio 101. Dak kollox għallum jien Ġerom Karwana Ċilja insellmilkom. Il-lejla tajba.